Issa li fadal inqas minn xahar għall-miliet il-Caritas Malta qed tagħmel minn kollox biex f'dan il-jum ta' ġabra u tal-familja ħadd ma jħossu waħdu. Kien 7 snin ilu fl-2015 meta l-Caritas ħasbet biex il-miliet ikun wieħed sabiħ għal dawk li għalihom dan il-jum is-soltu jfisser solitudni. Għal dan il-għan il-Caritas Malta dak il-miliet ħejt ikla speċjali fil-kurja tal-Arċisqof għal dawk li kienu se jqattaw weħidhom u li jinsabu fil-bżonn. Din l-ikla din is-sena se terġa' ssir. Barra din l-ikla flimkien mal-parroċċi f'pajjiżna, il-Caritas Malta se tkun qed tqassam ukoll diversi rigali lil dawk li huma weħidhom. Bħalissa għaddejja kampanja minn diversi personalitajiet li jirrakkontaw kif se jqattaw jum il-miliet filwaqt li jħeġġu lill-poplu Malti sabiex jgħin lill-Caritas. Sa dan it-tant, One News iltaqa' ma' Tessie Xikluna xebba ta' 84 sena li m'għandix familja, m'għandix ma' min titkellem jew min iċemplilha. M'għandix ma' min toħroġ, tħossha weħda. Fil-ġranet tal-miliet tħossha waħda aktar milli fi ġranet oħrajn. Staqsejnija jekk taqlax rigali fil-miliet. Le, rigali ma naqlax. Ma naqlax. Imma jiena jiġifieri hekk isi naċċetta naqra. Imma mbagħad battejtu qalbek ta' tgħid jiena ma kulħadd għandu hekk u hekk u jiena m'għandix. Lil Tessie tlabnija tgħidilna xi tfisser għaliha l-ikla tal-miliet li jorganizzaw il-Caritas. Għalhekk jiena nifraħ ħafna meta niġi għall-ikla ta' minnu waħdu. Għax hemmhekk jiena nieħu pjaċir ħafna ta' għax il-helpers kemm huma jaqduna mill-imħabba kollha tagħhom. Jiċċawtaw magħna u ħelbin ħafna. Dak is-soft music hekk nieħu pjaċir. Jiena li jaqis nisifirt hemmhekk ta'. Is-sibt li ġej kulħadd huwa mistieden isegwi One biex jieħu sehem fil-maratona bit-tema biex ħadd ma jħossu waħdu. Lan hu li jinġabru flus biżżejjed biex ħadd ma jqatta' l-miliet jiekol waħdu. L-isbaħ rigal minn tal-Christmas li jieħduni hekk jiena. U l-unika wkoll. U l-isbaħ u l-unika biex l-isbaħ l-unika.